Malta komplet issaħħaħ il-pożizzjoni tagħha fl-industrija tal-muniti diġitali. Bl-akbar borża ta' skambju fid-dinja tħabbar illi ser tirriloka f'Malta u mistennija timpjega mal-200 ruħ. L-aħbar ingħatat mill-fundatur u l-kap eżekuttiv ta' Binance, Zhao Changpeng, f'intervista ma' Sid Bloomberg. Il-kap eżekuttiv qal li d-deċiżjoni tal-kumpanija li tinvesti f'Malta ittieħdet wara li evalwat bosta pajjiżi. Għalli Malta qed taħdem fuq leġiżlazzjoni favur is-settur tal-blockchain. Jiġifieri it-teknoloġija ewlenija li bija titħaddem il-munita diġitali u toffri stabilità għal kumpaniji li operaw fil-qasam permezz ta' qafas regolatorju. Il-kap eżekuttiv fisser lil Malta bħala pajjiż progressiv ħafna fil-qasam ta' cryptocurrency u fintech u qal li l-kumpanija kienet tfittex bażi permanenti wara li l-Aġenzija tas-Servizzi Finanzjarji tal-Ġappun ħarġet ilha twissija għax kienet qed topera mingħajr approvazzjoni. Qal li Binance kienet impressjonata bil-viżjoni loġika u ċara ta' Malta u qal li wara li raw l-abbozz ta' liġi li ressaq il-gvern biex jirregola dan is-settur, jinsabu konvinti li Malta ser tkun fiċ-ċentru ta' dan il-qasam għal kumpaniji tal-blockchain. Żied li l-borża tinsab kommessa li tgħin fil-ħolqien ta' qafas regolatorju b'saħħtu, kif ukoll tipprovdi għajnuna finanzjarji lil kumpaniji li għadhom kif bdew f'dan il-qasam biex ikabbru din l-industrija f'Malta. Il-Prim Ministru Joseph Muscat fisser dan bħala żvilupp importanti ħafna. Aħna min-naħa tagħna bħala Malta kif sar daqs 10-15 senilu fil-qasam tal-digital gaming fejn pajjiżna kien pratikament l-ewwel fid-dinja u fost ewwel fid-dinja li regola dan il-qasam. Mbagħad matul iż-żmien ħaddieħor ikkupjana, issa qed inkunu fost l-ewwel fid-dinja li nirregolaw il-qasam tal-kumpaniji li jibbażaw is-sistemi tagħhom fuq il-blockchain. Dottor Muscat żied jgħid li din il-kumpanija mistennija li tħaddem madwar 200 ruħ. Mill-ġdid, iċ-challenge tagħna huwa li noħolqu l-ekosistema u li noħolqu biżżejjed know-how fost tfajliet u ġuventur tagħna biex ikunu jistgħu jkunu ittrenjati f'dan il-qasam. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembra qal li fil-ġimgħat li ġejjin ser jitħabbru aktar aħbarijiet pożittivi f'dan il-qasam, hekk kif Malta ser tkun waħda mill-ewwel pajjiżi fid-dinja li tintroduċi din il-leġiżlazzjoni. Tajb li ngħidu li di mhux l-ewwel u l-aħħar aħbar. Jiġifieri aħna bħalissa għaddejn ukoll laqgħat u negozjati ma' kumpaniji ħafna kbar ukoll ma' kumpaniji kbar tal-istess livell sabiex naraw kif huma wkoll jistgħu joperaw minn Malta. U eventwalment allura kif ħabbret ukoll kumpanija Binance kif issa nillonċaw jekk Alla jrid fil-jiem li ġejjin l-aspett il-qafas legali li ħankun qed irresqu quddiem il-Parlament, eventwalment jibda l-proċess mbagħad ta' reġistrazzjoni u ċertifikazzjoni wkoll tal-istess kumpaniji biex kunu jistgħu jkomplu joperaw minn Malta.